Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Fost il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Din it-tislima nixtieq insellem lil kulħadd, mod speċjali lilkom eżis morda, lilkom li qed tħossukom waħedkom. Il-mulej huwa magħna. U l-mulej u għamana min jista' jkun kontra tagħna. Għalhekk fil-waqt li nirringrazzjaw lill-mulej ta' din il-ġurnata li jogħġbu jagħtina, infaħruh tal-ġid kollu li qed jagħmel magħna. Nitħejjew għal din iċ-ċelebrazzjoni, narfu l-koll in-nuqqasijiet tagħna u nidmu minnhom. Nisqal Alla li jista' kollox u li lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-kol għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Amen li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jekk kif tassew ġara intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru bħalma ġa ktibtilkom fil-qosor, minn dak li qrajtu tistgħu tifhmu sew kemm jiena dħalt fil-qalba tal-misteru ta' Kristu. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx imarraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rrevelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Ta' dan l-Evanġelju jiena sirt ministru skont id-don tal-grazzja li Alla tani, skont is-seta tal-qawwa tiegħu. Lili li żar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu. Għana li ebda moħħ ma jista' jifhmu u li noħorġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbisa minn dejjem f'Alla li ħalaq kollox. B'hekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun marraf permezz tal-Knisja
lill-prinċpijiet u lis-setat tas-sema skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama ma jkollix minix nibża, għax qawwieti u għanijieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħar lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa fil-għoli. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ ħanni, int li tammar f'Sijon, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Isru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'in ikun ġej il-ħallil, ma kien se jħalli min jinfidlu l-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Qallu Pietru: Mulej, din il-parabola qed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: Int min tgħidlu l-qaddej fidilu għaqli? Minnu dak is-siti qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom semhom fil-ikel? Ħini dak il-qaddej li sidu jiġu jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fideh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda f'qalbu, sidi jiddawwar ma jiġi u jaqbad jisawwat lill-qaddejja kollha il-ġiel u nisa u jiekol u jagħtiha x-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu b'ċejjeġ u jagħtih dak li ħaqhom min-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u bana kollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwat. Għax li min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu. U min ħallewlu ħafna fideh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti bil-Malti aħna għandna proverbju li jgħid: il-bniedem avżat nofsu armat. Is-silta li għadna kemm smajna illum kif ukoll silti toħra mill-Vanġelu
Ġesu jinsisti magħna biex inkunu il-ħin kollu imħejja biex nilqawh. Għalinna hawnhekk ħadd ma jaf meta jew l-ħin li ġej. U għalhekk għax tkun inkunu preparati biex nilqgħu il-mulej, ma jimpurtax meta jiġi jew fiex ħin jiġi. Ġesu xebbaħ il-miġja tiegħu bħal dik ta' ħallil. Ħallil ma tkunx taf meta se jidħollok ġo darek, imma isibu fuqek għall-arrieda. U l-mulej Ġesu xebbaħ din biex aħna nerġa' ngħid inkunu ippreparati, inkunu mħejjija biex nilqawh. Jekk aħna tassew inħobbu lill-mulej, m'għandniex għax nibżgħu minnu. Infatti Ġesu fil-parabola stess għalinna ħinu dak il-qaddej li s-sit tiegħu x'in jiġi isibu fuq il-lan tax-xogħol. Għaliex? Għax il-mulej stess għalinna jiena ngħaddi nservikom kif għamel fl-aħħar ċena meta libes il-fardal u ħasel riġlejn id-dixxipli. Però l-mulej mhux biss ġej, imma il-mulej jiġi kuljum iseħħilna. U kuljum aħna għandna nfittxu nitolbu l-Ispirtu t'Alla biex jgħinna ħalli narfu r-rida t'Alla u nwettquha. Il-mulej mhux qed jistenna li nagħmlu affarijiet kbar. Il-mulej li qed jistenna minna hija li nagħmlu l-affarijiet iż-żgħar b'ħafna imħabba. Dak li qed jistenna minna l-mulej. Il-mulej qed jistenna minna li nażlu lilu fuq kollox u qabel kollox u li nħobbu lil xulxin bħalma ħabbna hu. Naf li mhix faċli, altru ngħidha u altru nagħmilha. Però f'din il-mixja maħniex waħedna. Il-mulej huwa magħna. Il-mulej huwa magħna u jsostnina bil-grazzja tiegħu biex aħna nkunu dejjem imħejjija biex meta jiġi jgħidilna idħol fil-ferħ ta' sidek. Sakemm jiġi fil-glorja, il-mulej qed jistenna minna wkoll li nxandruh. Hija r-rieda tal-missier kif smajna lill-Apostlu missierna San Pawl jgħidilna li kulħadd isalva għax Alla hu l-missier ta' kulħadd. U lilna li tagħna id-don tal-fidi mingħajr ebda mertu tagħna, dan id-don ma tawunniex għalina biss, imma tawunna wkoll biex aħna naqsmuh mal-oħrajn, biex aħna inxandru lill-mulej, ħalli kulħadd jaraf li Alla huwa mħabba, li Alla ma jridx il-mewt tagħna l-mitinbin, imma aktar irid li aħna nindmu ħalli ngħixu għal dejjem fih. U għalhekk aħna li ngħidu li aħna nsarranna din ir-responsabbiltà wkoll li nkunu xhieda ħajja tal-mulej. Mhux biss bil-kelma, id-dinja llum xebet mill-kliem, id-dinja llum trid tara biex temmen. U din hija sejħa tagħna. Għalhekk nhar il-ħadd li ġej jekk il-mulej Alla jrid, il-Knisja se tiċċelebra il-ġurnata missjonarja. U dana tagħmlu biex tfakkarna il-koll fir-responsabilità li għandna, fid-dmir li aħna inxandru lill-mulej. Mhux kulħadd jista' jħalli pajjiżu biex imur pajjiż ieħor, imma l-koll nistgħu nagħmlu ħafna, l-ewwel nett bix-xhieda ta' ħajjitna. It-tieni billi nitolbu l-għajnuna t'Alla, billi nitolbu għal-ħutna il-missjonarji. It-tielet li nofru is-sagrifiċċju tagħna, id-tbatijiet tagħna ta' kuljum li naqduhom ma' ta' Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. U l-aħħar ħaġa wkoll billi kulħadd jagħti mill-ftit li jista' ħalli hekk isseħħ ix-xewqa ta' Ġesu li l-bnedmin kollha jarfu kemm Alla jħobbna, li Alla jrid is-salvazzjoni tagħna lkoll. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Mister Addis fil-waqt li nroddu lek ħajr ta' din il-ġurnata tal-kelma li joġbok tatina, għatina l-grazzja u għawina bl-Ispirtu Addis tiegħek sabiex aħna narfu rida tiegħek u nagħmluha. Nitolbuk mulej għal-qdussija tiegħu il-Papa, għall-isqof tagħna, għall-isfijiet kollha, ħeġġiġhom bl-Ispirtu Addis tiegħek ħalli jarfu jwasslu l-kelma tiegħek lill-ġnus kollha tal-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna fil-fidi li llum ukoll għaddejjin minn martirju sħiħ minħabba l-istqarrija tal-fidi tagħhom fik. Qawwihom bil-grazzja tiegħek u mlihom bil-kuraġġ ħalli jibqgħu sal-aħħar fidili lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll li llum smajna l-kelma tiegħek u sa neħdu sehem fl-Ewkaristija biex tatina il-grazzja li nkunu dejjem imħejjija ħalli xħin tiġi issibna mħejjija biex nilqawk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-eżis kollha tagħna mejtin biex fil-ħniena tiegħek tagħtihom il-koll il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jom nitolbu wkoll interċessjoni ta' Marija Alla u tagħna biex timxi magħna ħalli tkuni li tlaqqana dejjem ma' bina Ġesu u bħala nagħmlu r-rieda tiegħu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirki inti fost lin-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla, Klopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Mister Addis inroddu lek ħajr li joġbok tisma' dawn it-talbit tagħna u wejna ħalli fiċ-ċirkustanzi kollha li nsibu ruħna inkunu xhieda ħajja tiegħek bi Kristu sina. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-donja qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu sina. Amen. In mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Addis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja
biex minn qalbna roddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna salvazzjoni bi Kristu sina. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja kollha tal-anġlu u l-qaddisin u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis, tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr, qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa ratt il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demni tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxanru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex ngħaduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew ħut issa flimkien ngħidu t-talba li għallimna l-mulej għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denig. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denig. Għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żminna.
biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija assaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-mulej. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Amen mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqaddes nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema bi Kristu sina. Imbirku lil mulej. Amen. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana li sejna u għafmana, gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Maria Santis Morina l-inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina rritikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infer, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. F'dan il-misterju nimmeditaw meta sina Ġesu għam il-mewt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jida fl-art. Ħobżina ta' kull-jum matina l-lum, aħfrinna d-dumietna, bħalma naħfru li minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santis Morina l-inti omna lik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina rritikun bnedem bħanna, o Ġesu tiegħek frinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infer, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. F'dan il-misterju nimmeditaw meta sina Ġesu tal-assema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jida fl-art. Ħobżina ta' kull-jum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirkinti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirka inti fost in-nisa,
Birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik ismajt talbtana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun b'njedem bħalna. O Ġesu tiegħek flinna dnubietna, ħarisna f'nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Dan il-misterju nimmeditaw meta sina Ġesu bat l-Ispirtu tiegħu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum, matina llum, affrinna nubietna palma naffru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Dan il-misterju nimmeditaw meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib izdeħ l-istam id-denja. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santismorina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infer u ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. F'dan il-misterju nimmeditaw meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib izdeħ l-isna mid-denja. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, imbirkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet, berkintu fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija b'grazzja mimlija l-mulejmiet,
Berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, b'grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Sima lik li l-ekinajtu, għali xaħna t-turufnatu li teba. Li l-ek nitnedu, aħna li nikbu nolfu f'dan il-wita dmuħ. Eja mela avukata tana, daw għallejna daw klajnejtijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turuf ramment, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o bija, o ħelwa, Verġni Marija, klopalina Qaddisa Marija Alla, biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina. Daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija, b'grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier, Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistrieħu ma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Misser eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wa wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-la. Itlob għalina. Om li ziet safja. Itlob għalina. Om li ziet nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-mezzi.
tal-martri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddis, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Marija Alla Biex ikun jisoqqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej. Aħna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu sina. Amen. Talba li San Mikeel. San Mikeel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi kollha tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.